jekk f'ħajtek ma tagħmilx l-esperjenza tal-Alla, dik li minn għalik hija reliġjon tkun sempliċiment superstizzjoni. Jiġifieri prattika minn barra mingħajr ma jkun hemm xejn minn ġewwa. Kristu kien jafa din, tantu hekk li rid li d-dixxipli tiegħu li huwa għażilhom biex ikomplu l-missjoni tiegħu jagħmluha din l-esperjenza tal-Alla. U fir-rakkont tat-tabor tat trasfigurazzjoni għandna li d-dixxipli li qed jagħmlu din l-esperjenza tal-Alla. Tantu hekk illi lanqas xtaqu jitilqu minn hemm u Pietru qallu ejjew nibnu tliet arajjex, wieħed għalik liħor għal Musè u liħor għal Elija biex nibqgħu fuq. Għax l-esperjenza tal-Alla tiffaxxinak, tiġbdek lejha u tkun tixtieq li ma tispiċċa qatt. Bħal pereżempju tarbija illi tara xema mhix għawla u għax ma tafx li n-nar jaħraq u jweġġa' kunt tipprova taqbadha għax tiffaxxinak u tibqem. Issa jiena sedint lilek u grazzi li jogħġbok tilqa' l-istedina tagħna li tiġi fil-programm. Għaliex jiena naf li inti bħala żagħżugħ nisrani kien hemm mument f'ħajtek li għamilta l-esperjenza tal-Alla. Aħna ngħidu inti iltqajt ma' Alla wiċċ imwiċċ. U din l-esperjenza tant kienet sabiħa u qawwija li għadha f'ħajtek. U allura l-għajxin tiegħek huwa reliġjon. Għaliex inti tgħix f'relazzjoni mal-Alla li darba f'ħajtek iltqajt miegħu. Tajdilna ftit fuq Wilfried. Ija, mela fader. Ifhem, nibqa' dejjem l-istess bniedem uman li ċerti affarijiet huma ċerta karattru għadilhom. Però mingħajr dubju, isu s-sallum għadda naqra żmien, isu dak kelli 18 sena dak iż-żmien meta l-esperjenza. Illum ta' 32 isu ħadet xejra ġdida. Bħal meta, pereżempju, isek tiltqajt ma' tfajla fil-bidu tkun veru u anke wara tibqa' però tkun isek tittara l-ħin kollu taf kif u. Imma minn hemm tlaqt minn dik l-esperjenza. Iva. U kien mument daqsxejn ta' kriżi fil-fatt. Niftakar hekk forsi kien tal-adolescenza. Kien mument daqsxejn partikolari li ma ninsih qatt isu frisk il-bira, ma tantx ikun hemm esperjenzi li jibqgħu. Tiftakarhom. Ma ninsihom qatt kienet intensa l-esperjenza li ġorra miegħek għal ħafna snin wara. U kif tiddeskrivija hekk x'ħassejt? Għaliex San Pietru u d-dixxipli fuq it-tabor ħassew xi ħaġa, intilfu, speċi biex qallu hekk. Kolli niddeskrivija f'kelma waħda hija esperjenza ta' mħabba. Ħassejtni maħbub. Dik li kolli b'mod sempliċi jekk nissimplifika. Ġifieri ħassejt, f'dak il-mument ħassejt li Alla qed iħobbok hekk. Esperjenza ta' hekk warmt kbira. Warmt, jiġifieri jekk ngħid li dak il-ħin ħassejt ħafna paċi f'qalbek. Iva, żgur. Perfett, li sbaħek. Paċi perfetta sejħilha ma nafx nabad ngħidilha. Kont qed titlob meta. Le, kont qed nisma' kont qiegħed id-dar waħdi u kont qed nisma' l-eżerċizzi. Kien hemm eżerċizzi dak iż-żmien. U r-radju? U ma xfetti li smajtu għax ma kienx perjodu li kont qed nfittex. Ġifieri inti ma kontx qed tgħix viċin tal-Alla f'dak iż-żmien. Ma naħsibx lek kont xejn bieret. Kien hemm dik eżatt. U Alla nqeda b'dawna bil-kelma tiegħu. Iva. L-eżerċizzi li huwa l-kelma tal-Alla biex lilek jolqtuk. Mbagħad isu seħħed li qed tgħid, simili ħafna. Ġifieri ħassejt xi ħadd sopranaturali li huwa Alla qed iħobbok dak il-ħin, ħassejt dik il-warmth. Ma ċfadix dik hekk. Ħassejtek miġbud ħafna lejh u ħassejt ħafna paċi f'qalbek. U x'hekk kienet. U din mmarkat lek ħajtek issa. Ġifieri inti qed tgħid li din l-esperjenza li għamilt meta kelli 18 sena din ma ninsijiex. Bħalma ġralhom l-apostli. Fil-fatt l-apostli dak l-esperjenza li għamlu fuq it-tabor meta raw il-mulej fil-glorja tiegħu baqgħu jirreferu għaliha u baqa' jgħid San Pietru aħna rajniha dik id-dera għax hemm konna fuq il-muntanja. Jiġifieri immarkatilhom ħajjithom. Tista' tgħid kif immarkat lek ħajtek inti diġà ċennajt għax li llum għandi fuq 30 sena imma l-esperjenza għadhem. Isu ħajtek tieħu direzzjoni ġdida. Fl-għażliet li tagħmel, flak li tfittex u ma tfittix. U anki di importanti naħseb li jekk ikolli nażel ħajti mingħajr, kellem momenti pereżempju ferġajt abbandonajta naqra dit l-istess triq L-Alla stess abbandonajt. Għalhekk għandlek fil-bidu speċi baj dejjem uman jien. Dik. U ġieli kellem momenti fej isu rrid niċħada li l-istess San Pietru għamel l-esperjenza u ċaħdu 3 darbiet. U mbagħad nerġa' lura liha. Isu qatt
dejjem jersaq lura lejha dak il-punt. Dakku, tant immarkatek din l-esperjenza. U għamilt affarijiet oħrajn differenti, però xorta di dejjem tikbar l-iktar waħda żgħiża jisu prezzjuża. Jiġifieri jiena nista' f'ċertu momenti ta' ħajti niddevja ftit. Imma waqt nerġa' niftakar fiha dik l-esperjenza kemm ħassejtni tajjeb meta kont viċin Talla u nerġa' ngħid le, hemm irrid nerġa' mmur. Hemm ħafna verità fiha. Isu ma nafx tħossok qed tgħix veru. Dik l-esperjenza għamlitlek l-eruq illi ma tistax tinqala minnu. Għaliex Alla tista' jekk trid, però ma nafx. Imma tagħmel vjolenza. Għalfejn ngħid jiena. Alla laqtek, sibtu f'ħajtek u issa ma tridx titilqu. Din nixtieq irridu nagħmlu, jiena ngħid illi kull nisrani xi darba jew oħra, jew żgħir jew kbir, irid jagħmel din l-esperjenza Talla. Għax jista' jiġri illi xi ħadd jgħix ta' nisrani minn mindu kien żgħir fil-prattika ta' reliġjon, jiġifieri, imma mingħajr ma jagħmel din l-esperjenza Talla. Mingħajr ma ikun jista' jgħid isma' jiena lil Alla inħossu f'ħajti, hemm qiegħed inħossu hemm, inħoss l-imħabba tiegħu ġewwa qalbi, inħoss il-paċi tiegħu madwari u allura irrid ngħix fiċin tiegħu. U anki jekk xi drabi nitlifa ftit it-triq, nerġa' niftakar kif qed tajt inti fl-esperjenza li għamilta Alla u nerġa' lura għat-triq tas-sewwa. Jalla illi kull nisrani jagħmel din l-esperjenza Talla u jgħix dejjem viċin ta' Ġesu. Mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ħamijaw lil Pitru u lil Ġagbu u lil ħuh Ġwanni, tellaħħom fuq muntanja għolja waħedhom u tbiddel qudiemhom. Wiċċu sar jiddi bħax-xemx u l-bisu sar abjad bħad-dawl. U derulhom Mosè u Elija jitħattu miegħu. Qabes Pitru qal lil Ġesu: Mulej, kemm hu sew li aħna hawn, jekk trid intella hawn 3 tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Kif kien għadu jitkellem, sħaba kollha dawl għattithom, u minn ġo sħaba instema' leħen jgħid: Dan hu ibni l-Għażiż li fih ħsibt l-għaxqa tiegħi, isimgħu lilu. Id-dixxipli kif semgħu dan waqgħu wiċċhom fl-art mimlijin biża'. Ġesu resaq lejhom, messhom u qalilhom: Qumu, la tibżawx. Huma refgħu għajnejhom u ma raw lil ħadd ħlief lil Ġesu waħdu. Huma neżlin minn fuq il-muntanja, Ġesu ordnalhom u qalilhom: Tajdu lil ħadd b'din id-dera sa ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet.